l-ilbies tas-saċerdot. L-ewwel libsa li jilbes il-qassis tissejjaħ qalba. Din tkun bħal libsa bajda li tat il-persuna tas-saċerdot minn għonqu sa tarf riġlejh. Hija ġejja mit-tunika jew libsa wiesa li kienet tintuża fi żmien l-imperaturi Rumani. Il-kulur abjad tagħha ifisser is-safa tal-qalb. Iċ-ċinglu huwa bħal kurdun abjad jew ta' xi lewn ieħor li bih is-saċerdot jorbot l-qalba minn qaddu b'simbolu ta' ħajja ta' kastità. Fuq l-qalba il-qassis jilbes l-istola. Din tkun tal-istess lewn tal-pjaneta. Tintlibes kemm mid-djakni kif ukoll mis-saċerdoti u mill-isqfijiet, iżda b'mod differenti. Hija simbolu tal-immortalità, jiġifieri tal-ħajja li tibqa' għal dejjem. Il-pjaneta hija libsa li tintlibes fuq kollox. Ġejja mill-mantell li r-Rumani antiki kienu jilbsu fuq ħwejjiġhom. Ħafna drabi il-pjaneta jkollha fuqha xi sinjal jew forma ta' salib. Hija simbolu tal-virtuwijiet tal-karità u tar-rabta mar-rieda ta' Alla li biha nġorru s-salib kif ġarru Kristu. Il-kulur tal-pjaneta jinbidel skont iż-żmien. Il-kuluri li l-Knisja tuża fil-liturġija tagħha għandhom tifsira speċjali għal kull okkażjoni. L-abjad huwa sinjal ta' safa u qdusija. Jintuża fil-festi tal-miliet u tal-Eid, f'dawk tal-Madonna u tal-qaddisin mhux martri. L-aħdar ifisser it-tama, tama tal-poplu ta' Alla fil-weda tal-mulej li għatih is-salvazzjoni ta' dejjem, jekk ikun fidil għal wedijiet tal-mamudija u tal-fidi tiegħu. Jintuża matul il-ħdud ordinarji tas-sena. L-aħmar ifisser imħabba. Jintuża f'ħatt il-palm, fil-ġimgħa l-kbira, fil-Pentekoste u fil-festi tal-qaddisin martri. Il-vjola huwa sinjal ta' stennija, penitenza u ta' niket. Jintuża fi żmien l-Avvent, matul ir-Randan u fil-liturġija tal-mejtin u ċelebrazzjonijiet penitenzjali.